Matul it-tieni kwart ta' din is-sena żdiedu kemm l-inċidenti ta' traffiku kif ukoll il-persuni li weġġgħu fihom dan meta wieħed iqabbel mal-istess perjodu tal-2025. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika bejn April u Ġunju kien hemm 3 imwiet f'inċidenti ta' traffiku, 2 irġiel u mara. Il-fatalitajiet li seħħew fl-inċidenti ta' traffiku involvew 2 sewwieqa li ħabtu ma' proprjetà u vettura li laqtet persuna miexja. Iċ-ċiklisti involuti fl-inċidenti ta' traffiku kienu 14, b'6 minnhom iġarbu ġrieħi gravi u 2 oħra jindarbu ħafif. Apparti minn hekk matul it-tieni kwart tal-2026 l-inċidenti ta' traffiku żdiedu b'1.1% filwaqt li l-persuni midrubin fihom żdiedu b'16% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2025. Minn April sa Ġunju l-akbarat ta' inċidenti ta' traffiku ġraw fil-jum tal-ħamis b'662 każ jew 16.3% mit-total u ħalqor mir-reġistra l-akbarat ta' inċidenti ta' traffiku b'223 każ. Interessanti l-fatt illi il-Fontana, San Lawrenz, ix-Xajra u ta' Kerċem f'Għawdex irreġistraw inqas minn 5 inċidenti ta' traffiku fil-perjodu bejn April u Ġunju filwaqt illi ma kien reġistrat l-ebda inċident fl-Asri.